Bejn is-6 u d-9 ta' Ġunju li ġej se jirritorna l-Festival Mużikali Earth Garden bi 17 l-edizzjoni tiegħu fil-Picnic Area f'Taqali. F'konferenza tal-aħbarijiet ingħad li hu mistenni li 60% ta' dawk li se jattendu għal dan il-festival huma turisti, xhieda kemm din iniċċa oħra għat-turiżmu f'pajjiżna. Il-festival se jara s-sem ta' 140 artist differenti, lokali u internazzjonali. Din l-edizzjoni li se tkun ikbar minn qatt qabel se tinkludi fost oħrajn attrazzjonijiet ġodda bħal żona għat-tfal imsejħa Earth Kids, parti fejn il-familji jagħmlu camping, ice baths, 5 parks u żieda ta' park ieħor li se jkun f'żona sigrita. L-attrazzjonijiet tat-tfal jinkludu wkoll inizjattivi minn Heritage Malta marbutin mal-arti kulinarja u l-kultura, avventura maġika, circus juggling, talent shows pubbliċi, silent discos u attivitajiet marbutin ma' xjenza minn Esplora. L-organizzatur ta' dan l-avveniment Howard Keith De Bono spjega aktar fid-dettal x'inhu mistenni f'din l-edizzjoni. Is-sit stage, imma dal-stage li huwa differenti u l-konċett differenti mill qatt kellna huwa sigrit. Jiġifieri n-nies mhux ħajkunu jafu fejnu, mhux ħajkunu jafu min itidoq u fiex ħin, jiġu hemm u x'imkien ħajaraw xi bib, jitlu minn ġo fih, jgħaddu minn xi tunnel ta' xi 40 metru u jisfaċċaw dal-stage. Il-konferenza tal-aħbarijiet ġiet indirizzata wkoll mill-Ministru għat-Turiżmu u l-Indafa Pubblika Clayton Bartolo u ċ-Chairman tal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu Gavin Gulija. Il-Ministru Bartolo elenka kif l-għajnuna li tipprovdi l-MTA permezz ta' Visit Malta għal dawn it-tip ta' avvenimenti hi essenzjali biex il-prodott turistiku tagħna jkun iżjed versatili u jappella għal kulħadd. Dak kollu li qegħdin noffru bħala pajjiż mhux biss għat-turist, iżda wkoll għal Malti u l-Awċi u wkoll għall familja kollha kemm hi għal dawk li jħobbu anke jesperjenzaw din il-ħajja ta' camping u mużika u dak kollu li kapaċi joffri Earth Garden. U għalhekk bi pjaċir li qegħdin nagħtu dan l-appoġġ tagħna biex naraw li jkollna kalendarju matul is-sena kollha li jkun iżjed diversifikat u iżjed ta' kwalità.